tanzt kun hat Em fir a sta schemsch ne da dam dan in which was shot Hal mat modell as bey hal is selber hekal Kolach men in el haya ver u le tenta fretta ħafna xeżej il-wen of sinari tajjeb lilek, għanna pjaċiri li smajna l-vuċi sabiħa tijak u permezz l-vuċi tijak ftaħna t-tieni parti tal-programm tagħna. Kif inti? Illum it-tlieta 12 ta' Jannar, għadna kemm bdejna sena ġdida, kif qed issiba wara l-festi, irġgħet lura l-iskola. Qed nidra tasa. Qed nidra ġara ftit ftit. Xeżej inti ġejt biex tkellimna dwar esperjenzi li kellek barra minn Malta. Pero partikolarment ħanibda biha l-esperjenza sabiħa li kellek il-Lituania. X'tgħidilna fuq din l-esperjenza? Kienet esperjenza vera, I mean, ħad pjaċir ħafna, it-tqajt ma' ħbieb ġodda, għax jiena kont mort sena ta' qabel, u I mean, in-nies jinbidlu u li ssir ta' ħbieb oħra hija xi ħaġa totalment differenti. Iġbir kienet diġà esperjenza sabiħa u rġejt mort ħalli jitek terġa t-esperienza. Fil-fat ta' jplin li t-telespettaturi li dan kien konkors, kien festival internazjonali fejn hemmhekk kien hemm rappreżentanti minn pajjiżi differenti. Kien hemm ħafna nies jarawkom ukoll u xejn. Ija, kien hemm l-ewwel kien hemm xi 5,000 f'arena kbira. 5,000 ruħ fejn hemmhekk il-kantanti jkunu jistgħu jikkantaw, però naturalment mhux biss qed tkanta inti qed tirrappreżenta lil pajjiżek. Kemm kien hemm pajjiżi differenti? Tfakar xftit minnhom? Kien minn tal-Lituania stess, tal-Latvija, Malta, u kien minn Bulgarija u Russja. U inti nexxielek iġib unur sabiħ ħafna.
Mhux vera. Ħeġejt it-tielet post. It-tielet post u ddim 5,000 ruħ kif ħassejtek dak il-ħin? Dak il-ħin, I mean, kont vera iċċassata, I mean, bħajti hekk iċċassa. Imbagħad li kien onur għall-Malta wkoll. Ekku, fil-fatt kantajt il-kanzunetta illi smajnik tkanta hawnhekk, mhux vera. Il-fatt li kantajt bil-Malti, tippreferit kanta bil-Malti jew bl-Ingliż? It-tnejn tax, għalmi meta nkanta bil-Malti, jisni nħossni iktar nkanta bil-lingwa tiegħi. Prosit, prosit, però kantajt bil-Malti ġo pajjiż barrani, ġifieri forsi kantajt bl-Ingliż, tgħid kienu jifmuk, imma vera sabiex li tkanta bil-lingwa tiegħek bħall-pajjiżi tal-Eurovision, ċertu pajjiżi jażlu li kantaw bil-lingwa tagħhom. U x'għażej hekk għamlet, u rejna kemm xorta waħda tista' takkwista postijiet prestiġjużi. Għamil tħibib f'dan il-festival? Iwa, kien hemm waħda partikolarment minn Litwanja stess li rejna hija weħda hekk u marna nkellmuha, mbagħad bqajna nitkellmu u Ma konċ waħdek minn Malta u xe? Le, kelli ħabiba jisima Raquel. Mbagħad plasti. Il-fil supportajtu l-xurxin fl-istess ħin. Iwa, wara backstage ħin kollu good luck. Mbagħad eżempju jiena kantajt l-ewwel qabilha u ħin kollu ngħidilha. Tax ta' xi ta' ruħek. Għax ħassita naqri ktar imbeżda minni. Kulħadd ikollu naqra l-frifa, tu ġvera. Ma mbagħad xi titla' jsek tgħid l-ewwel kelma u tgħaddi, u ġvera. Sakemm titla' fuq il-park, naħseb sakemm timxi għan-nofs. U kien park kbira, xina rajt ftit fuq Facebook kien naqra mhux ħażin, u ġvera. Apparti minn hekk inti kellek esperjenzi oħra, mhux il-festival tal-Litwanja biss, tgħidilna fuqhom hekk minn kemm ilek tkanta. Diktar esperjenzi tibqa' tiftakar. Naħseb ħaffjaċir ħafna Maċedonja kont ġejt l-ewwel post. U hemmhekk vera kont tagħmel ħafna ħbieb u għadni nkellimhom salhom il-ġurnata, so bqajt bil-kuntatt magħhom. U bħalissa fuq Facebook u fuq toqgħod tibatilhom jew xi ħaġa hekk iżjed faċli biex tibqa' nkuntatt magħhom mhux hekk. Issa aħna meta naraw tifla da' żgħira kemm għandek żmien inti? 12. Għad għandek 12-il sena ngħidu il-laħwa kemm hi brava ma ftit naħsbu kemm tagħmel sagrifiċċji u kemm tistinka biex tkun tista' tġib l-onuri. Fejn ħbib pereżempju jieħor ġier u mor jaraw fin, inti toqgħod tibda jew tistudja għall-kant, jien kellek ikollok xi ħaġa barra minn Malta, kollok l-eżamijiet ġejjin pereżempju toqgħod tistudja minn qabel. Il-ħbib tiegħek kif jissapportjawk tal-iskola? Tal-iskola ħin kollu, jina nistħi qoddimu mejdilom, ħin kollu fej sejra l-lum u jina jisni l-plan. Għajlej bek, ma ċerta jibqaw sejrin bi għajmi kif mort u. Għal-apporti għaw. Emmek id-dinna raw ritrat xeżej, xtej dinna fuq u dak? Emmek meta kienu għalu li ġejt it-tielet post qabel ma kantajt u kien. Hemm il-prezentatur u ġvera, għet jtik il-trofew emmek. Wara ftit. Kien moment sabiħ ħafna mela li tibqa' tiftakar, tkun qed ċitata ħafna imma mbagħad tiftakar. Apparti minn dawn li konna qegħdin insemmu, naturalment titrenja il-kanzunetta u titagħmel it-taħriġ mużikali. Toqgħod attenta x'tiekol ma tkunx ċikkulata kemm kont nogħod dik il-biċċa ma kontx nistalija. U għidina daqsxejn, kif tipprepara liha l-kanzunetta? Speċjalment tkun din hija waħda oriġinali tiegħek, mhux vera. L-ewwel nett trid titgħallem il-kliem bl-ambjent għax Mbagħad inqabu biex nitalmux kultant. Mbagħad inti tgħid toqgħod attenta x'tiekol, like m'hemmx ħafna melħ, orange juice, toqgħod attenta xi tittieħu ma għax tista' tkissħin pereżempju. Tiekol qabel ma tkanta, x'naf ħafna nies li jgħidu tikolx qabel ma tkanta, ma jiena jkeb qabel il-ġuħ, ma nkunx nista' nitla' fuq il-park minn arma nikol, minn arma nikolx, inti x'tagħmel? Ma nikolx, għax ma nirġuħ, nkellem. Bil-ċement ma jgħidu. Bil-ċifet pali, pali. Jiena burdati, ma nafx ma nafx iġrili. Jiena lanqas, ġifieri. Apparti mill-kant, x'inhu mal-hobbies tiegħek? Jiena nitalem il-pjanu u mmur nisfen u nħobb ukoll l-iskola, I mean studja. Xinu s-sujġett favorit tiegħek x'għażej? Naħseb l-Ingliż. L-Ingliż? Proset, ikun importanti ħafna li inti tibbilanċja l-iskola u l-istudju flimkien mal-kant u mal-affarijiet oħra. Tinna wkoll il-pjanu. Tara tgħin din f'kanzunetta, speċjalment meta inti taf viċina kompożituri u awtur biex jiktiblek kanzunetta oriġinali li tkun tiegħek u mbagħad titgħallimha
titetallem il-melodija, titetallem ħafna affarijiet, tgħinek din hekk li għandek background tal-mużika mhux biss tkanta. Iwa, għajmin tgħinni eżem anke ta' nagħmel exercises, imma wkoll tgħinni għax ftit ilu għamilt l-eżami u jkollok parti titkanta inti ġifi ktar tgħinek. U anke l-eżam inkoll jkollok naqra jisu advantage fejn l-oħrajn. Tkun taf kif għandek. Titla nota per eżempju, anka taqra xinu issa anka per eżempju jagħtuk xi karta taf bin-noti taf kif għandek skantom, għandek iżist esperjenza bihom. Qatt pruvaj tkanta u ddoq fl-istess ħin. Qadni naqa' xi proġett tal-futur. Qadni qed nibda. Semmejtilna pajjiżi differenti li inti mort biex anke tkanta u jkolli ngħidlek għażel wieħed hekk li tgħid terġa' tmur. Naf il-Litwanja kont mort diġà darbtejn. Eħe. Naħseb kif kont nerġa' mort, naħseb jew il-Maċedonja jew Slovenja. Imma x'laqtek il-pajjiż jew x'kellek esperjenza sabiħa ħafna? Le laqatni ħafna l-pajjiż għax ħass hekk in-nies vera rajt ma mhux strambi xejn. Ikolkom ħin tagħmlu sightseeing peress li inti tkun hemmhekk biex tkanta. Ikollok ħin iddur ftit mużewijiet u tmuraw u tmur hemm. Iwa, biex kbira Għalli fi kollok il-festival fej tkanta, jkollok l-excursions fej. Fihom stess joħdu. U tkun mal-ħbib tiegħek ta' hemmhekk, allura tkun iktar fan. Eħe, u meta jkunu dak il-pajjiż stess ikunu jistgħu jfhemu iktar x'hemm. Mhux m'hemmx. Ekku. Xażej nirringrazzjawk ħafna tal-li kont hawnhekk, onorat ħafna li kellna lilek. Vera ħelwa u vera nixtieq nawguralek għax għandek ftit minn kollox, ġera bilanċjata. Ġejdin naħli nerġgħu ġibuk. Nixtieq nirringrazzja wkoll lil Martin li tellani u lil Liuma tal-kant li lisna llu. Nirringrazzjaw ħafna lilek Xażej u nawgurawlek ħafna ħafna l-futur għax persważa li ser nisimgħu bik. Ser nabdu dal-waqt għall-aħħar parti tal-programm, parti oħra li ddur u tikkombina mal-mużika. Sa mhux mal-miliet, konna drajna nagħmlu ħafna mal-miliet, ibqgħu hemmhekk.